għal żewġ euro iva. Waħda mara li kienet toqgħod weħida u ma kellix min jiġi minnha, ħadet biljett f'lotterija ta' premju kbir ta' flus u rebħet. Kif tawa ċekk qalet waħedha, x'jiswewli dawn il-flus kollha? Nagħtihom lill-kappillan għax żgur li jsib x'jagħmel bihom u dak jaf iqassamhom tajjeb. Hekk għamlet, daħlet fis-sagristija u kellmet il-kappillan li baqa' jħares lejn iċ-ċekk qabel ma qiegħdu fil-kexxun. Kif kienet se tħallih il-mara qaltlu, kappillan, naf li se titlob ħafna għalija, imma nixtieq ħaġa waħda. Li ftit mill-flus jgħinu biex iktar tfal jibdew jiġu għall-quddies. Forsi tellalhom xi premjiet kull meta jiġu. Il-kappillan kien ilu jixtieq li jara l-Knisja mimlija bit-tfal waqt il-quddiesa, qal illum irrid nara mimlija. X'għamel? Waħħal avviż kbir mal-bib tal-Knisja fejn ikun hemm il-karti l-oħra u fuqu kiteb it-tfal li llejla se jiġu għall-quddiesa se nagħtuhom 2 euro kull tifel u kull tifla. Is-soltu ftit min-nies kienu jaqrawhom il-karti li l-kappillan iwaħħal mal-bib tal-Knisja, imma din id-darba kulħadd sar jaf ser jiġri. 2 euro għal kull tifel u tifla. Il-ġenituri għadu attenti li ma jsirux is-sitta ta' filgħaxija u tfal ma jkunux waslu l-Knisja, li ma jmorrux jitilfu iż-2 euro. It-tfal li dak il-ħin dejjem ikunu quddiem it-television ma komplewx il-programm li jħobbu għax l-omm majtet sar il-ħin għal 2 euro, issa ħallikom mit-television, iġru għal quddiesa. It-tfal tal-futbol ġew kmieni mit-training. Dakinhar inbidel il-ħin tal-pjanu u l-bale u l-Knisja mtliet bit-tfal. Dan kollu għal 2 euro. It-talima tal-istorja. Imma xtaqt li nieħdu talima biex nitħeġġu għal quddies u tqarbin ta' kuljum. Għax din l-istorja turina li għal ħafna Ġesu ma jiswix iktar minn 2 euro. U danu li spjega l-kappillan, jekk għal 2 euro it-tfal għamlu minn kollox biex jiġu għal quddies. M'għandhomx jagħmlu dan ukoll għal Ġesu? Kemm jagħmlu sew dawk it-tfal li qabel imorru għad-dutrina jisimgħu l-quddies u jitqarbnu. F'xi knejjes jagħmlu quddiesa dak il-ħin apposta għat-tfal. Ħaġa sabiħa li kuljum u mhux nhar ta' ħadd biss ngħidu grazzi lil Ġesu. Nitolbuh biex jaħfrilna xi żbalji li nkunu għamilna u nfaħħruh bit-talb u bil-kant. Mhux hekk nagħmlu fil-quddiesa?